Jum il-ħadim ta' din is-sena se jkun wieħed speċjali għall-Partit Laburista. Dan hekk kif dan il-jum il-Partit Laburista se jkun qed itella maratona xbir ta' fondi. Dan tħabbar it-tnejn filgħaxija mill-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista Dr. Rendolf De Battista waqt il-programm Pjazza fuq l-Istazzjon 1. Hawnhekk De Battista spjega kif b'umiltà il-Partit Laburista qed idur lejn in-nies permezz ta' maratona xbir ta' fondi f'dan il-jum. Qed nerġgħu nduru b'umiltà kbira fuq in-nies biex jgħinuna ħalli inkomplu nkunu partit illi jkompli jbiddel lil dan il-pajjiż. Kull ħaġa li tagħmel fil-kampanja elettorali biex noħorġu lill-Prim Ministru b'dak il-mod ta' kif ħareġ fil-kampanja elettorali biex noħorġu l-proposti, l-mod ta' kif id-disinn li kellna, l-attivitajiet li kellna, il-kunċerti li kellna, naturalment issollejna l-bar, irridu nżommuha. U allura biex nagħmlu hekk hemm bżonn inkomplu ninvestu. Il-Kap Eżekuttiv tal-Partit Laburista sostna kif din il-maratona se tkun imżewqa blob mad-deputati Laburisti li wieħed jista' jarahom f'dawl differenti mill-irwol politiku tagħhom. De Battista spjega kif fl-ewwel jum ta' Mejju wara nofsinhar il-Partit Laburista se jkun qed jorganizza attività fil-Belt bil-qofol ikun id-diskors tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Rigward xbir ta' fondi li qed isir bib-bib, De Battista appella li kull min se jkun qed jagħti donazzjoni biex ikun ċert li n-nies huma uffiċjali mill-Partit Laburista u anke biex jitolbu irċevuta. Rendolf De Battista ħeġġeġ lil kulħadd biex f'dan il-jum tant speċjali jingħaqad f'dawn l-attivitajiet mill-isbaħ.